kien qed jiġi fit-tmiemu ix-xahar ta' Awwissu ta' l-1953. Fil-kwartier modest ta' Sirakuża, Via degli Orti di San Giorgio, fid-dar numru 11, kienet tgħix koppja ta' miż-żewġin friski, Angelo Iannuso, Bennej u martu Antonina Lucia Giusto, mara tad-dar. Wieħed mir-rigali li qalaw għat-tieġ kien inkwatru tal-qalb imqazza ta' Marija. Antonina, tqila bl-ewwel wilt tal-koppja, kellha tqala diffiċli. Kien l-għodba tas-Sibt 29 ta' Settembru 1953. Antonina tirrakkonta li matul dak il-lejl kienet qed tħossha iktar ħażin mis-soltu, tant li inxteħtet fis-sodda bla saħħa. Għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu marritilha l-vista għal kollox. F'ħinijiet minnhom kienet anki intilfet minn sensija. Meta l-xi 9 ta' filgħodu stempħet, indunat li l-vista ġiet lura għan-normal. Ħarsitha marret il fuq lejn kwadru tal-ġibs tal-qalb ta' Marija li kien hemm fuq ras is-sodda. Intebħet li mixbiha kienet qattar bħal dmuħ. Kollha imbeżza sejħet lil qrabata u lil xi ġirien. Meta waslu ħasbuha qiegħda tewden, imma meta resqu viċin u ħarsu lejn ixbiha indunaw li Antonina kienet qed tgħid il-verità. Huma wkoll raw il-likwidu iqattar. Mimlija biża ħarġu barra jgħidu għall-għajnuna. Anke dawn raw l-istess fenomenu li seħħ quddiem għajnejhom. Sadattant bdew jinġabru n-nies. Għal-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar reġa' lura mix-xogħol ir-raġel tagħha Angelo. Nofsija wara anke hu ikun xut tal-fenomenu. Bħala sinjal mirakuluż it-tqala ta' Antonina ġiet normal u ma baqgħetx tħabbata. Kellha tqala normali bħal drabi l-oħra meta wara reġgħet ħarġet ilha. L-aħbar ġriet bħal leħħa ta' berqa. Folo l-kbar bdew jinġabru kuljum quddiem id-dar tal-koppja. Anke huma saru xhieda ta' dak li kien qed jiġri ġo Sirakuża. Fil-lejl ta' 29 ta' Settembru biex tinżamm il-kalma, il-kwadru biex bija tal-Madonna ittieħed l-assa tal-pulizija. Imma tant żdiedet it-talba tal-miġema biex jaraw l-inkwadru li fis-satejn ta' filgħodu l-inkwatru ġie meħud lura Via degli Orti. Il-folla tant baqgħet tiżdied li l-koppja Iannuso iddeċidiet li tmur għall-kwiet fil-kampanja. Imma l-awtoritajiet pubbliċi talbu l-koppja biex jilqgħu ix-xewqa ġenwina tal-miġema u jerġa' lura jiftħu d-dar tagħhom. Kollha xtaqu mqar tajjara żgħira mxarba bidmuħ biex jieħdu għad-dar bħala xhieda ta' devozzjoni u fidi. U anke bit-tama li bl-interċessjoni ta' Marija tittaffa id-batija u l-weġġat tal-qlub tagħhom u ta' l-eżiż tagħhom. Fl-għodwa tal-31 ta' Awwissu 1953, fit-tielet jum tal-fenomenu, iġbiha ġiet esposta fuq il-faċċata tal-koppja Iannuso, imwaħla mal-ħajt b'musmar fuq maktur abjad. Imma bil-biża li r-rassa tikkaġuna xi ħsarat, iġbija tal-ġibs ġiet immexxija għad-dar ta' faċċata dejjem Via degli Orti. Ħajt b'kanċell tal-ħadid kien jipproteġi l-iġbija ta' Marija mill-miġema ta' kull età u stat soċjali. Kien hemm nisa u rġiel, xjuħ u tfal, min jemmen u min ma jemminx. Id-dmuħ baqa' ħireġ mill-kwadru kważi il-ġurnata kollha. Ħafna kienu dawk li mhux biss rawh mill-viċin imma messewh u saħansitra ixxuttaw id-demat. Hawn ta' min ngħidu li mal-fenomenu ta' dmuħ kien hemm l-ewwel mirakli. Kien imiss lill-awtoritajiet tal-Knisja biex jieħdu pożizzjoni. Ġiet imwaffqa kummissjoni xjentifika li fl-għodwa tal-1 ta' Settembru 1953, ir-raba' u l-aħħar ġurnata tal-fenomenu, tmur id-dar tal-koppja Iannuso biex tiġbor kampjun tal-likwidu li ħareġ minn għajnejn iġbija u jiġi analizzat. Fir-rapport tagħha il-Kummissjoni Xjentifika ddikjarat li fil-likwidu li ttieħed minn fuq iġbija
instab li kellu traċċi kemm ta' proteini u urati, kimiċi li jinstabu fid-dmuħ uman. Il-kampjun meħud mixbija ġie ikklassifikat bħala dmuħ uman. Wara li reġa' ġiet eżaminata ixbija, ġie iddikjarat li il-fenomenu ma jistax jiġi spjegat b'mod xjentifiku. Fit-22 ta' Settembru 1953, il-Kurja ta' Sirakuża waqfet tribunal ekleżjastiku li xogħla kien biex jiġbor ix-xhieda ta' il-fuq minn 150 ruħ ġejjin minn kull saf tas-soċjetà u li kienu preżenti għal-fenomenu. Imma fost il-poplu, id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Dmuħ baqgħet tikber. Minħabba fek, fis-17 ta' Settembru, permezz ta' purċissjoni solenni immexxija mill-isqof tal-Belt Monsinjur Ettore Barazzini, ixbija mirakoluża ġiet meħuda ġo Pjazza Ewklide, mhux il-bot mid-dar tal-Koppja Jannużo. Dan għaliex il-pjazza kienet tesa' aktar l-ammont ta' pellegrini li bdew jiżdiedu biex jagħtu qima lil Marija. L-awtoritajiet tal-Knisja tal-Post imxew bi prudenza kbira dwar il-każ. Wara li qarblu sewwa x-xhieda kollha u l-istħarriġ kollu, f'konferenza tal-isfiqijiet li saret f'Bagherija Palermo fit-12 ta' Diċembru 1953, immexxija mill-isqof ta' Palermo il-Kardinal Ernesto Ruffini ħarġu stqarrija fejn qablu b'mod unanimu li ma kien hemm l-ebda dubju dwar il-fenomenu tat-tixrid ta' dmuħ mixbija ta' Marija. U ħeġġew lill-fidili kemm għall-indiema kif ukoll biex tikber id-devozzjoni lejn il-qalb imqazza ta' Marija. Filwaqt li urew ix-xewqa li jinbena santwarju biex titfakkar din il-ġrajja. Fl-okkażjoni tal-Kungress Marjan Pisqallija fis-17 Ottubru 1954 mill-Vatikan il-Papa Piju XII bat il-messaġġ tiegħu permezz tar-radju. Piju XII kien ta' spiss jitkellem dwar id-dmuħ tal-fidili tiegħu, tal-biki moħbi, tad-batija, konsegwenza tat-tieni gwerra dinjija li id-dinja kienet għadha kemm ħarġet minnha. Fl-indirizz tiegħu lill-isfiqijiet Sqallin, Piju XII kien qal li Marija mis-sema żgur tħoss għall-ulieda u bħala tħares lejhom b'imħabba u bożza. Min qatt jista' jifhem il-lingwaġġ ta' dmuħ ta' Marija, kien saqsa. Wera xewqa tiegħu li ma' Marija jieħdlu f'kull dar, flimkien jgħaddu mill-kuruturi tal-isptarijiet, jieqfu ħdejn kull bennina ħalli Marija tberika, ibaxxu rashom bożza u rispett quddiem kull tip ta' tbatija. Żied jgħid li meta jara bliema għoża li Sqallin iżommu lil Marija ma jiskantax li għażlet il-belt ta' Sirakuża biex issawwab fuqha tant grazzi. Illum ir-relikwarju li fih hemm il-fjala ta' dmuħ ta' Marija li inġabru mill-Kummissjoni Xjentifika fl-1953 flimkien ma' xi tajjar u imkatar li bihom intmesħet iġbija ta' Marija kif ukoll l-istess ġbija jinsabu ġo santwarju iddedikat lil Madonna ta' Dmuħ ġo Sirakuża. Ix-xogħol ta' dan is-santwarju beda fl-1988 fuq disin ta' żewġ periti Franċiżi, Michel Arrouet u Pierre Parra. Ġie inawgurat fis-6 ta' Novembru 1994 minn Giovanni Paolo II.